Flaqa li l-Partit Nazzjonalista kellu mal-Assoċjazzjoni tal-Catering il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jimbotta l-proposti tiegħu il-qudiem għas-settur tal-catering, proposti li ġew xprunati minn laqat ma' din l-istess assoċjazzjoni. Matul din il-laqa Lace qalet li għalkemm japprezzaw ngħinuna li ngħatat mill-Gvern, preżentament qed jittieħdu deċiżjonijiet li qed iħallu impatt ferm negattiv fuq dan is-settur bl-ispejjeż qed ikomplu tilajn il fuq. Tkellmu wkoll fuq is-sitwazzjoni li qed jaffaċċjaw numru ta' negozji hekk kif il-kirjiet sena wara l-oħra qed jiżdiedu b'mod esaġerat tant li mhux qed ilaħqu bl-ispejjeż kollha, dan bil-konsegwenza li wħud minn negozji mhux qed ikollhom għażla oħra għar li jagħlqu il-bibien tagħhom. Min-naħa tiegħu f'kummenti lil Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kompla jispjega aktar dwar in-numru ta' kwistjonijiet li ġew diskussi. Permezz ta' din il-laqgħa stajna nitkellmu dwar l-isfidi varji imma anke l-opportunitajiet f'dan il-qasam. Tkellmu magħna dwar kemm il-profitti tagħhom naqsu anke minn studju li huma għamlu, imma wkoll dan huwa dovut għal nuqqas ta' regolamentazzjoni kif suppost imma wkoll nuqqasijiet oħrajn minħabba li jkun hemm min addirittura jikser il-liġijiet u ma jkunx bl-ebda mod enforced. Apparti minn hekk Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista se jkompli jimbotta il-proposti tiegħu bilan il-problemi li qed jaffaċċja dan is-settur ikunu indirizzati. Dak li wedna diġà fil-passat fejn jidħol il-VAT aħna insostnuh li din għandha tonqos f'dak li rigwarda l-catering establishments, tkellimna wkoll magħhom dwar temi oħrajn varji ta' kif nistgħu nkomplu intellaw il-livell tas-settur ikun jistgħu jkollhom il-profitti ġusti meħtieġa imma li jkollna operaturi tal-affari tagħhom li jsegwu l-liġi u li flimkien nkunu nistgħu verament nagħtu lil min imur fil-catering establishment esperjenza ta' kwalità ġenwina kemm għal-Malti kif ukoll għat-turisti li jżuruna. Min-naħa tiegħu il-Viċi President tal-Lace Matthew Paċ qal li din kienet laqgħa pożittiva ħafna fil-waqt li saħaq b'mod partikolari fuq il-bżonn ta' riforma fis-sitwazzjoni tal-imwejjed u s-siġġijiet f'postijiet pubbliċi. Ovvjament hemm ċertu issues li qed jimpattawna bi kbir nominalment il-BCRS li kienet logistical nightmare għalina u tellatena l-cost base bi kbir, ġifieri ċertu restaurants kbar li huma nkwetati fuqha. Bħala assoċjazzjoni wkoll aħna qed naħdmu proattivament ħafna fuq din il-problema li hawn li ngħidilha hot potato tal-imwejt u siġġijiet. Jiġifieri aħna proattivi ħafna, aħna ma naqblu qatt ma naqbux, però fl-istess ħin irridu nlażnu daqsxejn il-proċess burokratiku biex nagħmlu iktar straightforward f'timeline qasir. Julia Falzon għal Net News.